Bdew iterqu fit-toroq tal-Belt Valletta dawk li qed jissejħu bħala Valletta Stewards li fost l-oħrajn se jservu ta' deterrent tal-vandaliżmu se jżommu l-ordni u jassiguraw li kulħadd qed jimxi mal-liġijiet. Apparti li se jkunu qed jilbsu uniformi biex ikollhom viżibilità fil-kapitali, dawn l-stewards se jibdew jaħdmu f'ħinijiet li jirriflettu l-attività ekonomika fil-belt, inkluż xiftijiet fit-tmiem il-ġimgħa sas-sigħat bikrin ta' filgħodu. Ma dawn l-stewards żidu wkoll il-ħaddiema tat-tindif li se jwettqu xogħolhom b'aktar effiċjenzja bl-għajnuna ta' makinarju ġdid li jinxtara għall-indafa fil-kapitali. L-stewards huma parti mill-inizjattivi li beda jieħu l-Kumitat ta' ħidma li maniġġjar tal-Belt Valletta. Il-Kumitat li huwa l-ewwel tax-xorta għall-kapitali huma magħmul fost oħrajn mill-Kunsill Lokali, l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, il-Korp tal-Pulizija, id-Diviżjoni tat-Tindif u l-Awtorità għat-Turiżmu. Iċ-ċermen tal-Kumitat Anthony Gatt spjega x'inhuma r-responsabiltajiet tal-stewards. Xogħolhom huwa proprju dak li iżommu l-ordni billi ikunu ħbieb tat-turisti, ħbieb taċ-ċittadini Malti u Awċi li jżuru l-belt billi jiġbdu l-attenzjoni fejn l-affarijiet ma jkunux sejrin tajjeb. Mhux se jkunu qegħdin jagħmlu xogħol il-pulizija jew entitajiet oħra taż-żamma tal-ordni. Xogħolhom huwa li jiġbdu l-attenzjoni u jieħdu nota ta' dak li jkunu qed jaraw li ma jkunx in regola. Fit-tnedija ta' dan il-Kumitat tal-Kapitali, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici qal li it-twaqqif ta' dan il-Kumitat kien wieħed mill-proposti li ħarġu mill-konsultazzjoni pubblika li saret is-sena l-oħra dwar il-pjan ta' immaniġġjar għall-belt. Il-Ministru Bonnici qal li dan il-Kumitat se jħares l-elementi li jagħmlu lill-Belt Valletta bħala sit ta' patrimonju dinji tal-UNESCO. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolot tkellem dwar l-importanza li l-belt tkun iktar organizzata billi fost l-oħrajn isib bilanċ bejn l-attività ekonomika u l-ħtiġijiet ta' residenti. Il-Ministru Bartolo qal li fil-ġimgħat li ġejjin se jitwaħħlu tabelli ġodda fil-kapitali u se jittieħdu inizjattivi ambjentali sabiex il-belt ittejjeb il-prodott turistiku.